Il-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. L-isem tal-Missieru, tal-Ibenu, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Din il-mużika li għadna kemm smajna, mużika orientali li tfakkarna fil-mużika anke ta' Tchaikovsky tal-Slavi. Tfakkarna li llum qegħdin niċċelebraw żewġ qaddisin li evangelizzaw il-popli Slavi minn l-Slavi mis-Serbija, anke l-Ukrajina, r-Russja. San Cirillu u San Metodju. Ma rridx ninsa li llum San Valentinu wkoll, ġifieri min jaf kemm hawn nies li llum jiċċelebraw l-imħabba ta' bejniethom, insellmulhom u nitolbu ħafna għalihom. Biex l-imħabba tkun imħabba sabiħa, imħabba li tirrispetta lil xulxin u li tikber bil-paċenzja u bl-għotja kuljum. Imma aħna nitolbu l-interċessjoni ta' San Cirillu u San Metodju nitolbu wkoll għall-Ewropa. L-Ewropa slava bħalissa qiegħda f'mument ikra ta' aggressjoni bejn żewġ popli slavi, ir-Russja u l-Ukrajina. Nitolbu ħafna l-interċessjoni ta' dawn il-qaddisin Cirillu u Metodju li meta bdew kważi ftit iżjed minn 1000 sena ilu jaħdmu biex dawn il-popli jiltaqgħu ma' Ġesu, mhux biss ittraduċew il-Vanġeli bil-lingwa tal-post, imma wkoll ivvintaw ittri tal-alfabet biex ikunu jistgħu jikkomunikaw. Għalhekk għandna l-alfabet ċirilliku, l-alfabet li għadu jintuża fis-Serbja, fil-Maċedonja, anke fir-Russja l-Ukrajina, huwa propju ispirat, ivvintat minn dawn il-qaddisin. U għalhekk huwa magħruf bħala l-alfabet ċirilliku għal San Cirillu li llum nagħmlu l-festa tiegħu. Il-Papa San Ġwan Pawlu II xtaq li dawn iż-żewġ qaddisin jiġu inklużi ma' San Benedittu bħala patruni tal-Ewropa. Mbagħad wara għamel ukoll 3 nisa ko-patruni tal-Ewropa. Nitolbu ħafna l-kontinent tagħna, nitolbu għad-don tal-paċi. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Beħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubitna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fil-oli ta' smewit u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina, int li tneħħid nubiet tad-dinja il-qattalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina, għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. U Alla indawwalt il-ġnus slavi bil-ħidma qaddisa tal-aħwa San Cirillu u San Metodju, dawwal l-qlubna bit-tagħlim tiegħek u għamel lil koll inkunu poplu wieħed maqut fl-istqarrija tal-fidi vera. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari miktib tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu u Barnaba bil-kuraġġ kollu qalu: hekk kien meħtieġ li l-kelma ta' Alla titħabbar lilkom l-ewwel.
billi intom qegħdin twarbuha u jidrilkom li ma jisħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem. Aħna ser nduru fuq il-pagani, għax hekk ordnanna l-mulej. Il-pagani meta semgħu dan bdew jifirħu u jigglorifikaw il-kelma tal-mulej u dawk kollha li kienu magħżula għal ħajja ta' dejjem emnu. Hekk il-kelma tal-mulej baqgħet tinxteret mal-art kollha. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr l-Alla. Salm responsorjali. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Flimkien, morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Għax kbira hi tiba tiegħu magħna, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Il-mulej konsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin. Bad ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Gloria lilek mulej. Wara dan il-mulej għażel 72 oħra u bagħthom 2 qablu f'kull belt u post fejn kien se jmuru. U qalilhom il-ħsad huwa kbir imma l-ħaddiema ftit. Jitolbu mela lil sit il-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Morru, araw qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lil pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa u lanqas riq u fit-triq isselmu lil ħadd. Fid-dar fejn titlu l-ewwel għajdu islim lil din id-dar u jekk fiha jkun hemm min iħobb islim jistrieħ islim tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislim ma tagħkom terġa' lura għandkom. Ibqgħu għandik il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma. Għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru minn familja l-oħra. F'kull belt li fiha tmorru jilqgħukom kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda li jkun hemm u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Bit-talim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bid. Aħna qegħdin niċċelebraw żewġ saċerdoti, wieħed minnhom imbagħad il-Papa ordinah isqof, li huma missjonari. Dawn iż-żewġ patruni tal-Ewropa, Ċirillu, Metodju, Aħwa, li kienu irħieb, jiġifieri kienu eremiti, ma jsiru missjonari. U jmorru f'ambjent ostili. Imma jilqgħu l-ambjent fejn jibgħathom il-mulej jitgħallmu l-lingwa tal-post. U mhux biss jitgħallmu imma bil-ħidma tagħhom, bil-imħabba tagħhom, jagħtu lil dawn il-popli li ltaqgħu magħhom anke letteratura ġdida, il-kapaċità li jiktbu il-lingwa tagħhom. L-eżempju ta' Ċirillu u Metodju qegħdin ngħidu qrib is-sena 800-900 wara Kristu, 1100 sena ilu, jispjeganna li l-preżenza tal-Evanġelju ma tbaxxix il-bniedem ma tollih, tagħtih dinjità, tagħtih kultura, tiftaħlu orizzonti ġodda. Kienu wkoll nies li talmu dak li qed jipprova jgħallimna Ġesu fil-Vanġelu, li il-ħaddiem u stess jgħid ħaqqu ħlasu, imma l-ewwel rid jitgħallem jafda fil-mulej. Meta jibgħat il-dawn it-72
li huma disċipli mhux 12 imma 72. Jallimhom li huma m'għandhomx jagħmlu fiduċja jew jafdaw fl-affarijiet li se jġorru magħhom. Iridu jitalmu jafdaw iżjed fil-providenza. Għalhekk jgħidilhom tieħdux magħkom la but, la ħorġa, lanqas riq. Għaliex ma jsellmu lil ħadd. Kultant ikun hemm min jitbissem daw il-missjonari ma jsellmu l-ħadd fit-triq, ġifieri strambi. Aħna kultant nużaw xi tiġbieħ ta' xi animal biex ngħidu kemm inti bodbod pereżempju da ma ssellem il-ħadd. Ma xi tfisser? Ifisser għandek missjoni tant urġenti m'għandekx ċans tkun distratt imma mur għax hija urġenti ħafna l-missjoni li għandek. Meta mbagħad jidħlu fejn il-mulej jibathom isellmu, ġifieri l-ewwel jgħidu islim lil din id-dar. Ġifieri mhumiex nies li l-mulej jibathom biex ikunu strambi imma jibathom biex iwasslu sliem, it-tislima tal-mulej. Jafżhom ukoll li se jkun hemm min ma jilqahomx. Din hija realtà se nibqgħu ngħixuha sal-aħħar tad-dinja. Ikun hemm min jilqa' l-kelma, min jilqa' l-istedina u min ma jilqahiex. Mhuwiex il-mument tad-disprament, il-mument tal-umiltà, il-mument ukoll li ngħidu aħna minna dak li kellna nagħmlu. Imbagħad il-kumplament f'idejn il-mulej. Kemm tkun ħaġa sabiħa anke meta naħsbu fuq il-kultura tagħna. Kultant ingergru, ninsew li taqbilna kienu jgergru wkoll fiex wasanna, fiex ġejna. Hemm xi ħadd li huwa ħafna ikbar mill-isfidi tagħna, ħafna ikbar mill-kapaċitajiet tagħna u dan huwa Alla li jitlobna ħaġa waħda biss. Afdaw fija, tibżgħu xejn. Aħna illum inkomplu nitolbu għal popli slavi evanġelizzati minn San Ċirillu u San Metodju b'mod speċjali għas-sitwazzjoni bejn ir-Russja u l-Ukrajina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal vittmi tat-terremot f'Antakja, fil-Turkija jew Turkije u s-Sirja, kważi 30,000 vittma. U dan il-numru jikber kuljum. Nitolbu wkoll għal dawk li qed jgħinu anke Maltin li taw mill-ġidhom, mill-ħin tagħhom u tant nies oħrajn li qed juri solidarjetà kbira. Nitolbu wkoll għal sitwazzjonijiet ta' diffikultà, is-serq pereżempju, li hemm. Għax il-bniedem meta jkun fi kriżi juri tassew min hu. Aħna l-bnedmin nuru tassew minn aħna f'dawn il-momenti ta' diffikultà. Nitolbu biex aħna nuru l-umanità tagħna mhux id-dellijiet u l-kruha tal-egoismi tagħna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal dan il-proċess sinodali li wasal li jixtieq il-Papa l-Knisja li wasal fuq il-livell kontinentali, jien għadni ġej mill-laqgħa ta' ġimgħa sħiħa tagħna l-isfijiet u tal-lajċi rappreżentanti tal-Knejjes tal-Ewropa kollha. Iltqajna fi Praga kien mument sabiħ ta' ħidma flimkien. Issa hemm il-fażi kontinentali anke orjentali li qed tiġi iċċelebraw il-Lebanon u jkomplu dawn id-diskussjonijiet. Imma aħna nistgħu ngħidu ma dana għalina xi jfisser. Nitolbu biex dan l-ispirtu li naħdmu nimxu flimkien li jixtieq il-Papa għall-Knisja iseħħ anke fostna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda, għal dawk li huma weħidhom, għal dawk li qegħdin fil-faċilitajiet korrettivi u ta' riabilitazzjoni. Nitolbu għal-mejtin tagħna, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqammu lej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu, għal-ħtiġijiet tagħna u l-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ixħet il-ħarsa tiegħek lejn id-vittma li se nofrulek fil-festa tal-qaddisin Ċirillu u Metodju. U għamel infaslu ħajjitna fuq dak li qegħdin nagħmlu fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu li għajxu jsalta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ lill-Knisja tiegħek fil-festa tal-qaddisin Ċirillu u Metodju, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Tagħhom issaħħaħa fil-erf bit-talim li huma xandru u tilqa' t-talb li għamlulek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewit. Imbierek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati għal-ħobs ratti l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara lik laħal kalċi reġarat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan tifkira tiegħek. Danu l-misteru tal-fili. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana un quddiemek biex nagħduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawr tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Veġni Mqazzom Malla Marija, mal-Appostli, mal-Qaddisin Ċirillu u Metodju, mal-Qaddis Martri San Valentino u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu għal li nagħtihak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja
tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi la tħares lejn nubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi li xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bil-Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni meħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħed nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħolix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqem. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej bis-saħħa ta' dan il-misteru wettaq lil qaddija tiegħek fil-fidi vera li għal qaddisin Ċirillu u Metodju ħabirku bla qiegħda tul ħajjithom kollha. Għamel li kull imkien nagħtu xhieda liha bil-kliem u bil-emil bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.
twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inaqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nofru dan ir-Rożarju llum għal żewġ intenzjonijiet l-ewwel tal-popli Slavi b'mod speċjali is-sitwazzjoni fl-Ukrajina u r-Russja u nitolbu wkoll għal maħbubin kollha biex il-mulej berikkom fl-imħabba ta' bejniethom. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tadbatija meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru minn tadbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie marbut ma' kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
Ikulli titint kif is-sema jgħda fl-art. خبزنا ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-batija meta s-Sinjur Tanżu Kristu ġie nkurunat korona tax-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet tqaddis ismek tiġi saltnatek ikulli titint kif is-sema jgħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija, imbirka inti fost in-nisa.
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-Batija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Nissierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, kulli trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-Batija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu salbuh wara 3 sigħat ta' agonija miet. Nissierna li inti fis-smewwiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Kulli trid kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa.
Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik. Lilek inajtu għalli xaħna turufnati u li tefa. Lilek nitnidu, aħna nikkunolfu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Għamel avukata tagħna dawwallejna dawk lajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina ordana turufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti bis-smewwiet taqaddes ismek tiġi saltnatek. Kulli titin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dubietna bħala ma naħfru lil minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddifuhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal b'tagħna. Kristu il-qattal b'tagħna. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Umm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaħal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-Qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tjiba. Itlob għalina. Barda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnista minal l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom malna. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatillinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa ta' ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lina ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu.
San Mikiel Arkanġlu jidħol għalina fit-taqbida, kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, u inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe ta' qalb safja. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Paul Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beato Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Addisin Cirillu u Metodju. Itolbu għalina. San Valentino. Itlob għalina. Intom addisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza Makolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.